Biex titaffa l-problema tal-listi ta' stennija l-operazzjonijiet u interventi fl-Isptar Mater Dei, minn April li għadda l-operazzjonijiet bdew ikunu skedati il-ħadd ukoll biex bekk sal-aħħar ta' Settembru saru aktar minn 1000 operazzjoni fil-jum tal-ħadd. Għalkemm l-operazzjonijiet ta' emerġenza dejjem kienu jsiru l-ħadd, kienet il-prassi tal-Isptar San-Luqa li ntirtet ukoll fl-Isptar Mater Dei li l-operazzjonijiet ippjanati jkunu skedati mit-tnejn sas-Sibt. Kien dan il-Gvern li biex jimmassimizza l-potenzjal tal-Isptar Mater Dei beda eżerċizzju fejn it-teatri tal-operazzjonijiet jintużaw ukoll nhar ta' Ħadd. Apparti din il-miżura, fix-xhur li għaddew il-Ministeru għas-Saħħa daħal fil-ftehimiet ma' sptarijiet privati biex pazjenti jagħmlu kemm day surgeries u kif ukoll operazzjonijiet tal-ortopedija fl-isptarijiet privati bi spejjeż għall-Gvern. Dan kollu bilan li jitnaqsu b'mod effettiv il-listi tas-stennija u l-pazjenti jingħataw l-aqwa trattamenti fi żmien qasir.